u għal-Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Fejn qegħdin nonqsu milli nkunu xhieda ta' Kristu tal-Vanġelu tiegħu bħala Knisja, ejjew induru lejn l-Ispirtu Santu u nitolbuh jagħtina il-qawwa tiegħu. L-Ispirtu Santu eżistijaj bil-qawwa tiegħu ineħħi l-biża' minn ġewwa fina. L-Apostli wara Pentekoste kellhom bżonn jerġgħu jitolbu l-Ispirtu Santu jimlihom bil-qawwa tiegħu ħalli jkeċċi l-biża' minn ġewwa fihom. U aħna għandna bżonn ta' Pentekoste ġdid fil-Knisja llum. Għandna bżonn nerġgħu nimtlew bl-Ispirtu Santu għaliex ħafna drabi qegħdin nispiċċaw nistaġnaw u neħlu. Sirna nibżgħu aħna mid-dinja. Nibżgħu minn xejn ħadd ieħor. Nibżgħu mill-mod kif joħduha kontrina. Nibżgħu mill-mod kif jirredikolawna. Ma rridux nibżgħu eżistijaj. Aħna għandna l-qawwa tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. Temnuh intom dan u rridu nemnuh bibtijaj. U rridu nafdaw din il-qawwa ġewwa fina. F'ċirkustanzi konkreti, jemmel meta tħossok ħatibża tagħmel xi ħaġa tajba. L-Ispirtu Santu tieni l-qawwa tiegħek. U imxi. Ma nistgħux inħallu l-biża' tiffriżana għax il-biża' tipparalizzana. Kemm kelma tajba ma ngħidux għax nibżgħu. Kemm parir tajjeb ma nagħtuhx għax nibżgħu. Kemm ġest tajjeb xi kuntant trozza li fuq tal-linja tibża' tagħmilha. Sirna nibżgħu. Min jagħmel ħażin ma jibżax u m'għandu xejn xoffrih li f'qerda u min għandu x'joffri jibża'. Kollox ta' taħt fuq. Hemm bżonn eżistijaj nafdaw din il-qawwa tal-Ispirtu Santu. It-tieni kelma ta' Ġesu. Mattew kapitlu 10 vers 6 jgħid hekk. Morru fittxu in-naċi l-mitlufa ta' dar Iżrael. Lill-Apostli Ġesu qabel ma bagħthom fid-dinja kollha, l-ewwel talabhom biex ifittxu in-naċ il-mitlufa ta' Iżrael. Jiġifieri dawk li kienu parti mill-poplu Ludi imma ċaħdu l-fidi Ludija. Għal żminijiet aħna nistgħu nifhmuha din li l-ewwel evanġelizzazzjoni tagħna, l-ewwel missjoni tagħna rridu naqduha ma' dawk li xi darba kienu fil-Knisja u telqu. Ma' dawk li huma nsara u qegħdin jiġħdu l-fidi tagħhom. Dawn huma ħutna li Kristu mit għalihom kif jgħid San Pawl li aħna responsabbli għalihom u jeħtieġ li mmorru nfittxuhom. Ġesu qal morru fittxu, ma qalx dawn jiġu l-Knisja huma, ma qalix. Ma qalx jiġu huma, morru fittxu. Mela l-problema mhix tagħhom bibtieq, il-problema tagħna. Problema mhux dawk li nqatgħu mill-Knisja, problema tagħna li għadna hawn. Li Ġesu qed jibgħatna biex infittxu, int x'qed tagħmel biex tfittex, jiġifieri mhux tistenna l-bajtra taqaf bħalqek. Biex tfittex. Int tfittixhom, tifhimha din. Li int trid tfittixhom. Int. U toqgħodx titfaħħa fuq qasisin. Int. Għax l-Vanġelu għal kulħadd jgħid. Int titfittex in-naġa l-mitlufa. Int qed tagħmlu dan bħala nisrani. Wieġeb f'qalbek dan. Għax di serja. Dan pen li aħna ħadna bil-mamudija. M'aħniex ta' ċiċċipoġġi. Il-min qed tfittex int. U kunu kreattivi kif tfittxu ta'. Morru fittxu pereżempju, u ħolqu sajts fuq l-internet minnu kapaċi, ċettjaw b'mod tajjeb, mhux għal ħażin biss. Fittxuhom in-nies hemmhekk. Fittxuhom f'postijiet ta' divertiment, rikreazzjoni, kunu preżenti. Kunu preżenti iva anke fejn il-ħażen. Imma fittxu ħadd tajjeb. Ġesu ma ddejjaqx jitħallat magħna l-midinbin, basta nafu x'qegħdin nagħmlu u ma nitħawdux aħna wkoll. Imma l-qawwa tal-Latina ma rridux nibżgħu. Dak li huwa ġewwa fina huwa qawwi aktar minn dak li hu barra minna. Irridu nemnuha. San Mattew kapitlu 10 vers 19 kelma oħra li jagħtina Ġesu għal min irid jevanġelizza. Morru mela għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Mela issa mhux biss dawk Ġesu qed jibgħatna illi telqu l-Knisja, imma l-ġnus kollha, il-kulħadd. L-ewwel irridu nagħmlu wisal qalbna għal kulħadd eżistijaj.
U noqdu attenti li anka minn element ta' razziżmu li jikber bil-mod il-mod f'pajjiżna minn uħud jippruvaw jinfiltraw dawn l-idejat anti-nsara li jmorru kontra kull prinċipju uman, kontra l-Vanġelu, kontra Kristu, kontra d-dinjità tal-bniedem. Noqdu attenti li aħna ma jkunniex xi tip ta' razziżmu ieħor f'qalbna. Li naqtaw ċerti nies u ngħidu dawn le mhumiex ta' min jisimgħu l-kelma ta' Alla, jew naqtaw qalbna minnhom li jistgħu jisimgħu l-kelma ta' Alla. Il-Vanġelu qiegħed hemm għal kulħadd. Għal kulħadd. U toqgħodx tgħid għax dak qed tgħix ma' dik u dik qed tgħix mal-oħra m'għandix dritt tisma' l-kelma ta' Alla. Għandha dritt daqsek u daqsi u int responsabbli li twassal ilha, mhux tmur tgħid kontriha u kontrih. U mbagħad tħalli l-Ġesu jibda lin-nies imma mhux inti ġudikhom. Kulħadd eżisti, l-Vanġelu qiegħed hemm għal kulħadd. Għal kulħadd. U nixtieq nagħmel stedina eżistijej. Dawk li qed tgħixu f'sitwazzjoni irregolari fi żwieġ. Ma jfissirx li ma tkomx tmorru l-Knisja u tisimgħu l-kelma ta' Alla. Ma jfissirx li għandkom titqarbnu. Però ma jfissirx li ma tisimgħux il-kelma ta' Alla. Għax il-kelma ta' Alla qiegħda għalikom ukoll. Intom kollha li tħossukom inbedin minn Kristu u l-Knisja, Ġesu irid iwaslilkom il-kelma tiegħu. U dawk li mhumiex qegħdin jersqu l-Knisja, intom tridu twasslu ilhom din il-kelma. Intom. Il-kulħadd, il-ġnus kollha. U jeħtieġ eżistijej Malta, l-grazza tal-Alla Knisja f'Malta bagħtet ħafna missjonari. Jeħtieġ nitolbu għal aktar vokazzjonijiet missjonari fil-Knisja. Aw ħafna postijiet fid-dinja li għadhom ma semgħux b'Ġesu wara 2000 sena. Temnuha? Wara 2000 sena għataw postijiet li għadhom ma semgħux bi Kristu. Nħossu għadin imma aħna jew magħluqin hekk fina nfusna. U Ġesu qal mhux biex il-ġnus kollha. U għalmuhom iħarsu dak li ordnajtilkom jien. U l-importanti. Il-messaġġ mhuwiex tagħna ħbib tiegħi aħna. Il-messaġġ ta' Kristu mela ma nistgħux nawġuh. Mela jien ma nistax immur noqgħod nippritka u intom x'jaħseb dak it-teologu u x'jgħid dak il-qassis u x'jgħid dak l-awtur u x'jgħid dak il-ġurnalista u x'jgħid ma nafx min. Aħna xejn Kristu. U daqshekk. U l-Knisja tiegħu, full stop. Il-messaġġ mhux noqogħdu nawġuh għaċ-ċirkustanzi, iċ-ċirkustanzi jitbidlu fid-dawl tal-messaġġ. Imma mhux il-messaġġ jitbiddel. Ma nistgħu naqsu xejn mill-Evanġelju aħna eżistijej. Xejn ma nistgħu naqsu mill-Vanġelu u ħażin għalih minn fil-predikazzjoni tiegħu, minn fix-xandir tiegħu, inaqqas xi ħaġa mill-Vanġelu. Ħażin għalina l-koll, ġifieri ħażin għalik jekk għand tal-ħaxix, għand tal-laħam, tal-grocer, is-suq, il-monti fejn tkun. Tipprova tawweġ il-Vanġelu biex toqgħod itsekk. Ħażin. Il-Vanġelu kif inhu. U jekk Ġesu qal dak dnub, m'hemmx triq tan-nofs, full stop. U lax dik u laqas l-oħra. Ma nistgħux eżistijej nawġu l-kelma tal-Alla nkunu qegħdin nagħmlu tradiment. Kif għamel Pietru. Kif għamel Ġuda. Nittradixxu l-kelma ta' Alla. In-nies iridu nagħlmuhom x'qal Ġesu u hemm bżonn illum. Jekk ma jridux jisimgħu x'qal Ġesu, imorru x'imkien ieħor tinkwitaw x'jafu x'għandhom jagħmlu. Però minn għandna ma jistgħux jaffordjaw li ma jisimgħux il-kelma ta' Alla. Jekk mhux aħna ħanatuhom il-kelma ta' Alla, min se jagħtiha? Min se jagħtiha? U biex inwasslu din il-kelma rridu nkunu mitqla tagħha aħna l-ewwel. Irridu nkunu nafu eżattament Ġesu x'jgħidilna. Irridu nkunu nafu eżattament il-Knisja x'tgħallem. U rridu nemmnu f'dak li aħna qegħdin inxandru. Ma importax jekk ma nifhmux kollox, nitolbu l-Ispiritu Santu qed jingħaqwa tiegħu, però importanti li aħna rridu jmorru nagħmluhom dixxipli għalilna wkoll u dixxipli ta' Ġesu, mhux dixxipli tagħna. Kemm hu faċli eżistijej fil-Knisja li jkollna l-klikek. Fil-bidu tal-Knisja wkoll kien hemm min dawta fi żmien San Pawl. Jien ta' Apollo, jien ta' Pawlu, jien ta' Kefa, jien ta' Kristu, kulħadd ta' xi ħadd. Aħna maħna ta' ħadd li ta' Ġesu. Din hija tnawwar fil-Knisja eżistijej xi kuntant. Meta nibdew niġru wara persuni u ninsew li aħna parti minn